ngħid il-kon kollox f'did diska x'laħjar tiklu biex terqaqu kif flus tagħmlu bla ma tbagħtu u kif tgħaddi mill-eżami jekk m'intix xi felani kif trid tisfem ma dar-ritmu mingħajr ma taqbad xi vizzju. kemm indumu niddiskutu basta kulħadd jiġbor flusu għax il-bqija m'hemmx kunsens jekk fil-but ma tfajx tensens. Argumenti u programmi niddiskutu l-beħ tal-armi dak talenti qegħdin narmu aħjar ġibna bnej biex jagħmlu Fil-għodu ta' flaxija nispjegalkom l-adbatija xi prodotti l-aħjar tixtri biex fi spejjeż qatt ma titflu fu mill-abjad fu mill-isfel fuq ta' dawn il-miktub ismek jekk tixtri b'500 lira intik souvenir tal-lira. Jekk iġġib xi speċjalista biex pariritik kif jista' butek dan iżid mal-lista jispjegalek daqs artista ħeġġa kbira hemm fiż-żgħażagħ m'hemmx inkwidu laqqas għada b'inħobb jieħu l-parer tagħhom m'għandux ma nintefa' magħhom. Kemm nixtieq li kieku nista' ngħidilkom kollox f'did diska x'laħjar tiklu biex tirqaqu kif flus tagħmlu bla ma tbagħtu u kif tgħaddi mill-eżami jekk m'intix xi tifelani kif trid tisfem ma dar-ritmu mingħajr ma taqbad xi vizzju. kemm indumu niddiskutu basta kulħadd jiġbor flusu għax il-bqija m'hemmx kunsens jekk fil-but ma tfajx tensens. Argumenti u programmi niddiskutu l-beħ tal-armi dak talenti qegħdin narmu aħjar ġibna bnej biex jagħmlu sinjur.